L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Bħala parti mill-kampanja Inwettqu Flimkien, ġie mħabbar li se jibdew jitqasmu l-vouchers għal min adotta annimal domestiku mill-Animal Welfare taħt l-iskema Adopt a Pet Voucher. Hekk kif se jibdew jitqasmu fi żmien li ġej, dawn il-vouchers li ammontaw għal €70 se jkunu jistgħu jissarfu f'għajnuniet tal-kura veterinarja. Bħalissa fl-Ammieri hemm madwar 90 kelb u kelba li ġew salvati mill-Animal Welfare u qed jiġu mħarsa qabel jiġu adottati. B'hekk, permezz ta' din l-iskema, wieħed se jkun imħeġġeġ aktar li jadotta annimal, speċjalment meta dan il-proċess u bxejn. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alisha Buġeja Sajt sostniet kif l-impenn favur il-ħarsien tal-annimali minn Gvern Laburista qed iwassal għal skemi bħal dawn biex jidħlu fis-seħħ. Il-ħidma ta' dan il-gvern isa biex inkomplu impoġġu l-annimali fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Il-ħarsien u trattament xieraq tal-annimali huwa kruċjali u għal daqstant il-viżjoni ta' dan il-gvern anke permezz ta' riformi illi qed isiru qed naraw illi nimplementaw anke leġiżlazzjonijiet favur il-ħarsien tal-annimali. Illum qegħdin inħabbru skema ġdida sabiex inkomplu nattiraw l-adozzjonijiet tal-annimali. Matul il-konferenza, tkellem id-direttur tad-Dipartiment tat Trattament Xieraq tal-Annimali, is-Sur Joseph John Vella, fejn saħaq li s-sena li għaddiet, id-direttorat ħabbar riforma fejn kien qiegħed internament jirrevedi l-proċeduri biex jitjieb is-servizz u relazzjoni tiegħu mal-pubbliku fosthom is-servizz 1717. U spjega kemm hu importanti li wieħed jkollu annimal f'daru, għalli studji riċenti wrew li dawn joffru benefiċċji bħal nuqqas ta' stress, jgħinu f'attività fiżika u jgħinu wkoll f'mument ta' solitudni. Din l-iskema hija miftuħa l-pubbliku illi jkun interessat jadotta annimal mid-direttorat. L-annimali jistgħu jiġu wieħed jista' jarahom jew fuq is-sit adoptapet.gov.mt jew inkella billi jagħmel appuntament fuq il-linja 1717. Dan din l-iskema hija ntiża biex tiffaċilita l-adozzjoni u hija wkoll katalist biex ikun hemm numru ta' benefiċċji assoċjati magħha.